Bil-każijiet f'pajjiżna jkomplu jiżdiedu l-Knisja f'Malta fakkret fl-importanza li jkunu osservati l-miżuri ta' prevenzjoni kontra it-tixrid tal-imxija tal-coronavirus. Fi stqarrija l-Knisja qalet li filwaqt li jibqgħu japplikaw il-miżuri tad-distanza soċjali, it-teħid tat-temperatura u miżuri oħra, kull min jattendi għall-Quddies għandu responsabbiltà li jilbes maskra jew visor. Dawn il-miżuri huma konformi mad-direttivi stipulati mill-awtoritajiet tas-saħħa dwar il-postijiet ta' qima li ġew aġġornati il-ġimgħa 7 ta' Awwissu. L-isqfijiet ta' Malta u Għawdex fakru dwar l-importanza li għandna responsabbiltà kbira li nsegwu bir-reqqa l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja kemm tagħna kif ukoll tal-oħrajn. Fl-aħħar jiem il-Knisja kienet ħabbret il-pellegrinaġġi li kellhom isiru f'dan iż-żmien ġew imħassra minħabba s-sitwazzjoni preżenti tal-imxija f'pajjiżna. Infatti fi stqarrija li l-Kurja kienet ħarġet fl-aħħar ta' Lulju indikat li l-Knisja qatt ma kienet responsabbli għal marċi, parties u attivitajiet oħra li setgħu jsiru minn entitajiet oħra anke fi żmien tal-festa u kienet irringrazzjat il dawk kollha li b'xi mod jew ieħor kienu kkoperaw biex uħud minn dawn l-attivitajiet ma sarux.